faith is frail, you carry me in your presence. I am free.
Abba, Father, breathe on me. Wash me in your glory. When faith is frail, you carry me. In your presence I am free. Abba, Father, breathe on me. Wash me in your glory. L-għodwa tajba, nilqakom għal Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Ċikluna. Illum, is-16 ta' Novembru, il-Knisja qed tfakkar lil Santa Margherita tal-Iskozja. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum kismajtu qegħdin infakru lil Santa Margherita tal-Iskozja, hija ta' 8 tfal. Il-papa tagħha kien re tal-Ingilterra, kellu jitlaq mill-Ingilterra minħabba l-gwerer u l-inkwiet, u allura Margherita twildet l-Ungerija. Imma mbagħad missiera reġa' rritorna. Ipprova jirritorna l-Ingilterra ma setgħux u marru jgħixu l-Iskozja. U ta' 24 sena Margherita iżżewġet lil Malcolm it-tielet re tal-Iskozja u saret reġina tal-Iskozja. Ir-raġel tagħha ma kienx jaf jaqra, imma hi kienet ta' edukazzjoni kbira u ta' devozzjoni kbira. Jingħad li kienet taqra l-kodba spiritwali u żewġa peress li ma kienx jista' jaqra kien jieħu pjaċir ibbus il-ktieb għalmenu biex jgħid jiena ninaqat mad-devozzjoni tiegħek. Kienet eżempju sabiħ ħafna għar-raġel tagħha
għal-ulida kella 6 subien u 2 tibniet u kienet magħrufa l-karità kbira għall-foqra. Kienet magħrufa kemm kienet tieħu ħsieb il-morda, il-fqar, kienet toħroġ mill-kastell ta' Edinburgh li għadu jeżisti sal-lum, hemmhekk kienu jqogħdu hi u r-raġel tagħha Malcolm. Malcolm u t-tifel il-kbir mbagħad kellhom jiddefendu l-Iskozja mill-invażuri fit-13 ta' Novembru tal-1093 żewġa u t-tifel sfaw maqtula fil-gwerra waqt li qed tiddefendu il-pajjiż tagħhom. Meta qalula li kien miż-żewġa u miet it-tifel il-kbir, jingħad li Margherita qalet jiena noffri dad-dulur kbir li bat lil mulej bit-tpattija għal bnubieti kienet diġà marida u mietet 3 ijiem wara fis-16 ta' Novembru. U ħallit fama kbira ta' qdusija dil-om u li ħafna għarfa ħafna ta' 8 tfal. Nieħdu pjaċir li fil-Knisja ma nagħmlux festik biss għal-qassisin, għal-patrijiet, għall-isfijiet. Illum hemm ukoll Santa Ġertrude ma żilt li nfakru din l-om ta' 8 tfal li ħadet ħsieb ħafna il-foqra. U għalhekk illum insellmu lill-ommijiet u lil dawk kollha li fil-Knisja jagħtu xhieda ta' karità kbira. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla tal-dnubietna kollha bl-interċessjoni ta' Sitna Marija u tal-Qaddisin. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti mlejt lil Santa Margherita tal-Iskozja bimħabba kbira l-foqra. Għamel li bit-talb u l-eżempju tagħha aħna nkunu ġbija ta' tjubitek fost il-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Makkabin. B'dak iż-żmien Elazar, wieħed mill-ewlenin fost l-iskribi, bniedem imdaħħal fiż-żmien, raġel iġiblek suġġizzjoni, kienu qegħdin iġaluh jiftaħħalqu bil-fors biex jiekol il-laħam tal-majjal. Iżda huwa għażel mewt ta' ġieħ minflok ħajja ta' għajb. Beżaq il-laħam u minn rajh resaq lejn il-kavallett kif għadhom jagħmlu dawk li għandhom il-kuraġġ li jiċċaħdu minn dak li ma jiswix wieħed iduq imqara l-imħabba naturali ta' ħajtu. Dawk li kienu mqabdin li jagħmlu din l-ikla tas-sagrifiċċju kontra l-liġi, billi kien ilhom żmien twil jafuh, warbuh fil-ġenb u bdew ħajruh iġibu stess laħam li jkun jista' jittikel u jħejjieħu stess. Imbagħad jagħmel ta' birruħu qiegħed jiekol mill-laħam tas-sagrifiċċju skont l-ordni tas-Sultan. Jekk jagħmel hekk jeħles mill-mewt u jkun ittrattat tajjeb minħabba l-biberija tagħhom minn żmien twil. Imma hu ħa deċiżjoni nobbli tixraq lis-snin tiegħu, lid-dinjità kbira ta' xjuħitu u l-bjuda ta' xaru u lis-safa ta' ħajtu sa minn tfulitu. Imma fuq kollox deċiżjoni li kienet taqbel mal-liġi qaddisa mogħtija minn Alla stess. Bla telf ta' żmien stqar x'kien u qalilhom li jistgħu jibgħatuh lejn art l-imwiet. Ma jixraqx qalilhom l-snin tagħna li nimxi b'wiċċ ieħor biex imbagħad ħafna miż-żgħażagħ jaħsbu li Elazar ta' 90 sena qaleb għal mal-barrani u huma mbagħad minħabba l-wiġġ ieħor tiegħi u l-ġibda għal daqsxejn ta' ftit ħajja oħra jintilfu u jien inġib fuq xjuħiti l-għajb u s-saħta.
Imqar jekk għalissa neħles mill-kastik tal-bnedmin, ma nistax naħrabhom minn idejn dak li jista' kollox. Sew jekk nibqa' ħaj, sew jekk immut. Jekk issa ta' raġel li jien nagħti ħajti, inkun qiegħed nuri li jinden ta' xuħiti u nħalli liż-żgħażagħ eżempju sabiħ ta' kif għandhom minn rajhom imutu qalbina għal ġieħ tal-liġijiet Quddiesa. U dawk li ftit qabel kienu tħassruh issa ħraxu miegħu għax dan id-diskors tiegħu derilhom li kien ġen. Meta mbagħad wasal biex imut taħt is-swat tniet u qal: Il-mulej li għandu werf Quddies jaf li jien stajt neħles mill-mewt u li qed inġarrab taħt is-swat u ġieħ tal-biża' f'ġismi, imma fruħi qiegħed insofrih bil-qalb minħabba l-biża' tiegħu. Hekk b'dan il-mod għadda minn din il-ħajja u ħalla b'mewtu mhux biss liż-żgħażagħ imma wkoll il-kotra kbira ta' ġensu, eżempju ta' qlubija u tifkira ta' qawwa. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej u dak li jżommni. Il-mulej u dak li jżommni. Kemm kotru mulej l-edewwa tiegħi, ħafna huma dawk li qamu għalija, ħafna huma dawk li jgħidu fuqi, m'hemmx salvazzjoni għalih falla. Il-mulej u dak li jżommni. Immint mulej tarka madwari, inti l-ġeħ tiegħi, int terfali rasi, jien bleħenoli l-mulej insejjaħ u jweġibni mill-għolja mqazza tiegħu. Il-mulej u dak li jżommni. Immur nimtett u norqod u nqum għax il-mulej jżommni. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Il-mulej u dak li jżommni. Alla ħabna u bat il-libnu biex ikun ta' tpattija għal dnubitna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq għallu Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan loqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. U jekk jien qarraqt b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnhom. Nistgħu ngħidu li ġewwa Ġesu stess li għatina il-kliem biex nifmu dan l-episodju sabiħ mill-Vanġelu ta' San Luqa kap 19. Bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lill-mitluf. Huwa veru li l-Vanġelu jibda bl-interess ta' Zakkew li jara u jiltaqa' ma' Ġesu fil-fatt jitla' fuq siġra tat-tin selvaġġ.
Għax kien qasir ma setax jara minħabba l-folla, naf xi ġifieri sew jien, u jirnexxielu jara, imma anke Ġesu qed ifittxu. Di xi ħaġa li timpressjonani dejjem, mhux biż-Zakkew li qed jara jifittex li jara l-Ġesu, imma anke Ġesu. Ġesu fil-fatt kif jasal dejn is-siġra tat-tin selvaġġ iħares il-fuq. Interessanti ħafna li Ġesu mal-ewwel isejjaħlu b'ismu. Donnu kien jafu. Zakkew. Isa inżel minn hemm. U jistieden lilu nnifsu. Tajdu tal kif jagħmel Ġesu. Illum jeħtieġli noqgħod għandek. U għalhekk igemmgmu n-nies xaru kaza, ra naqrant minn mar xaru kaza. Min jaf kemm il-laru kaza għala Ġesu f'ħajtu, għad-deċiżjonijiet ċari tiegħu. U għalhekk jipprova jfehmna bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lill-mitluf. Interessanti li Ġesu jgħid li fid-dar ta' Zakkew daħlet is-salvazzjoni. Ngħidu, ma di kif daħlet is-salvazzjoni? Daħal Ġesu. Wara kollox isem Ġesu jfisser Alla jisalva. Imma daħlet is-salvazzjoni wkoll għaliex bil-laqa ma' Zakkew Ġesu iġa lil dan ir-raġel pubblikan, jiġifieri midneb uffiċjali, pubbliku. Kulħadd jaf li huwa midneb għax pubblikan minħabba x-xogħol li kellu li jiġbor it-taxxa għar-Rumani għala kien kważi traditur. U Ġesu jmur għandu dan il-bniedem li kulħadd kif jgħaddi iċċekċek jew jagħmillu xi sinjal ma tantxu sabiħ mhux fejn nispjega. Imma Zakkew mhux biss jilqa' Ġesu, innotaw li l-Vanġelu ta' San Ġwan jgħid kollu ferħan laqa lil Ġesu għandu, kollu ferħan. Dawn huma s-sinjali tas-salvazzjoni, il-ferħ. Imma s-sinjal tas-salvazzjoni wkoll huwa il-konverżjoni tal-qalb. Ara mulej, u jgħidlu mulej, nofs ġidi se nagħtih lil-foqra. U jekk jinqarraqt b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Il-konverżjoni fejn hemm is-ser tfisser li jiena impatti. Fejn il-konverżjoni tfisser ukoll li jiena fħija nara minnu tal-ikbar bżonn. U dina nixtieq ngħid xi ħaġa hawnhekk għaliex kultant aħna nisemgħu dak xi ħaġa li mixtiequ daka jaħdem f'kumpanija sellef xi ħaġa, imma mbagħad tibqa' għandu ħanajt issellef jien. Imma aħna meta mmorru nqerru mbagħad jekk ikun hemm xi ħaġa li niftakru li ssellifniha għal dejjem. Mod ċert jkun xi ftit flus u daw nkunu faqnihom, ġifieri ma tantx. Iridu mpattu, imma rridu mpattu. Jiena meta nieħu xi ħaġa mixtieqha, irrid nerġa' nrotta issa jekk mhux possibbli s-saċerdott tispjegalu u jipprova jagħtik parir kif se tagħmel biex inti tpatti ta' dak li ħadd u li mhux tiegħek. Zakkew jgħallimna x'għamilha mhux ħadd lira u nrott lira x'hekk suppost. Da le ħalira ipatti billi irrott 4 liri. Illum bil-euro imma tifhmuni. Għandna ħafna x'nitalmu minn Zakkew, mhux biss kif tixxabbat mas-siġar u tinżel minnhom bħeffa, imma li nfittxu l-Ġesu u meta niltaqgħu miegħu il-konverżjoni tkun ta' vera.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju u t-tifir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek. U għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qis ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Margherita tal-Iskozja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġib tal-qaddisin tiegħek dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina. Ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġi u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi Qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli,
ma' Santa Margherita tal-Iskozja, Santa Ġeltrude u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fija li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Smajtna mulej blikel li fih kull għaxa, is-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu tiba tiegħek
biex insiru nixbu lil Santa Margherita tal-Iskozja fl-imħabba tagħha ħanissieħbu magħha fil-glorja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għall-ommijiet kollha u għal dawk kollha li jagħtu ħajjithom biex ikunu ta' għajnuna għall-foqra. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Obżeta kuljum atina llum afrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mill-għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum afrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nkonsidraw nikontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikun nolfqu f'dan għall-wied ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lop għalina qaddishom Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu.
Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li zjed safja, Itlob għalina. li zjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-ħaġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aħal, Itlob għalina. xebba li tistoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Lusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Għafrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Henna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turro.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.